Bibtija jinselmilkom għal program jħor Mister Fisherman. Fil-fatt ninsabu għawnek fuq il-bahar diġa, għalix ovjament ħassejna li għanna nitilqu nġrax tlifna ftitħin. Ninsabu dej il-prezenza ta' Dennis, ovjament diġa rajtu l-Dennis diversi programmi f'Mister Fisherman. U għanna wkoll l-Alberto u persuna ħanajtek li jixtieq jintegra fin-namra tas-sajt. Qegħdin għat-Tumbrell għanna lil Dennis diġa rama r-rixa. Biex bekk nibdew nistadu, fidek den. Mela, nibdew minn din, nħobb nuża di l-ewwel waħda bħala press li għandha l-paletta tgħinek biex jitiddigja iktar, biex jisam flok ċomba biex ngħidlek, u nħobb għax tigwitani. U ġili naqbdu xi waqt. Ikun hemm ġili bandanka. Biex jispazzajr. Biex jispazzajr ifimni. Kollox, insomma. Fil-fatt f'idejja għandna għandi ċomp ukoll, issa niddiskutu ftit fuq iċ-ċomp. Għaliex hemm varjetà ta' ċomp li wieħed jista' juża. U din hija l-ewwel post fejn se nagħmlu l-ewwel ċomba. Issa din hawn ħafna verżjonijiet, hawn min jagħmel l-ikbar ċomba hawnhekk u hawn min jagħmilha f'idejh. Jiena efimni, inħobb nagħmel 350 grams l-ewwel waħda, issa hawn ħafna idejat u ħafna verżjonijiet. Barra minn hekk li ngħidu Dennis li kulħadd opinjoni differenti. Hawnhekk dejjem l-irqiq. Għax inti ħadd timxi l-qoddim biex inti toffroq l-ilma, sintendi u l-oħxon jiġu fuq wara. Mela di għall-baħar. Tara li tkun s-sikkajta sewwa. Neħħi l-ewwel separator biex dak li x-xlief ma jitħabbilx u nibda nitlaq it-tieni lejer. Toħroġ ix-xlif, x'intendi? Titlob li ma jitħabbillekx. U jkollok jiena ndaħħal ħabel minn ġo nofsu biex da jkun jista' jimxi l-emmolaw u di bih inżommu waqf idejna. U meta jiġbed, sintendi, ġib il-ħutu. U kultant stammilu naqreka xi ħobb ikun joqgħod warajk. U ma jarix tiċċala jibqa' warajk u ma jmiss imma kultant meta tagħmilu dik id-daqsxejn hekk, il-kurzità telbu u jmur jaħtaf. Imma msomma nistgħu ngħidu li mawxejn isbaħ minn din iż-żiffa sabiħa fuq il-baħar. Bla dubju ta' xejn, Dennis tagħkom spjegazzjoni fid-dettall hekk kif wieħed jista' ħanajtek jarma u ħanajtek jitlaq ir-rixa tat-Tumbrell kif segwejna lil Dennis bla paniku ta' xejn bil-mod u ovvjament kulħadd ikollu s-sistemi tiegħu. Fil-fatt jiena qabel ma ġejtek illum għal dan il-programm tat-Tumbrelli nisperaw li ikollna riżultat pożittiv. Irnexxi li nġib rixa ta' wieħed anzjanek li fil-fatt qegħdin naraw li hemm ħafna kuluri differenti u l-istess ukoll iħobb jarma ħuta fuq wara biex tattira ħanajtek il-qata tat-Tumbrell. Hawnhekk għandna kuluri ħomor, rix differenti, għandna rix sintetiku, rix naturali. Bl-istess nistgħu ngħidu sistema li rama Dennis. Hawnhekk imbagħad għandi rixa magħmula ħanajtek b'25, tajjeb li ngħidu li hawnhekk jidħol ukoll il-gosti tal-individwu. Hawn min jitfa' 16, hawn min jagħmel 20, hawn min jagħmel 25. Tajjeb nissuġġerixxu li meta wieħed ikun għadu jibda din is-sajda tat-Tumbrell hekk jagħmel 12 ikun ukoll diġa biżejjed għalih biex ukoll nistgħu ngħidu li jkun kapaċi jidra itella tamira ta' klieta jew erba' lix ovvjament aħna nafu li t-Tumbrell
jammar, jiġifieri xiet fisser il-kelma ta' jammar għaliex jitilgħu għal xulxin, jiġifieri jekk jinqabad wieħed, u importanti li ndewmu ftit ir-rixa biex inkunu nistgħu intellgħu iktar fuq xulxin. Hawnhekk għandi rixa kollha synthetic, il-kulur tal-ħarira, kulħadd jagħmel ħarira dak li jixtiequ, hawn min jagħmel ħadra ċara, hawn min jagħmel trasparenti, hawn min jagħmel blu. Hawnhekk għandna f'idejna montatura ta' 25. Tajjeb li ngħid żewġ punti interessanti fuq iċ-ċomp. Iċ-ċomp li uża Denis huma interessanti għaliex jiklipjaw ruhom u jaddixlif minn bejniethom. Imma mbagħad hemm żewġ ċombiet ukoll li wieħed jista' juża għal din is-sajda. Hemm l-spiral li qiegħda f'idejja li ndawru x-xlief magħha u nistgħu npoġġuha fejn nixtiequ, u hemm l-aqwa ġej li hija ċomba interessanti ħafna għaliex hija ċomba li ndendluha mal-ħarira, jiġifieri hija ċomba li fejn titqabbad sempliċi ħafna għaliex kemm indaħluha hekk ġol ħarira. U hekk nistgħu ngħidu li għandna iċ-ċomba imwaħla wkoll. Ħankomplu nistgħu, narawkom iktar tard. Bib tiegħi inselmilkom għar-roħna tal-kxina, ir-roħna li nistgħu ngħidu issa tallimtu li hija waħda mill-favorita tiegħi. Fil-fatt terġajna ninsabu fil-kxina ta' ċali li ta' kull sena dejjem waslilna riċetti ferm interessanti. U għaliex interessanti għaliex riċetti li jista' tagħmilhom malajr id-dar u nistgħu ngħidu li jkollha palat verament tajjeb. Insomma, il-kxina ħalluha f'idej tajbin, f'idej ċali. Aħna ħammorru niltaqgħu ħalli nibdew bl-ewwel riċetta tagħna. Ċar, insellimlek, waslet sena oħra u nistgħu ngħidu li nselmu t-telespettaturi tagħna. Ninsabu ġo kxina ta' ċali għal sena oħra, nistgħu ngħidu ċar wara 8 snin. Inna 8 snin Mister Fisherman inwaslu din il-kċina. Imbdinna, minna unekk imbdinna, imma ifimni, imbdinna tajjeb, ħanajtek. Nistgħu ngħidu wkoll li il-kċina li waslinna ċali, ir-riċetti ċal, nista' ngħidlek li it-telespettaturi tagħna ħadu pjaċir jarawna nieklu, iżda ħadu pjaċir ukoll jippruvaw ir-riċetti sempliċi li joħorġu ġol programm Mister Fisherman. Lejn tara li jippruvaw mid-dar. Ekku, u aħna m'għandix dubju li nista' ngħidlek mill-feedback li kellna in-nies jippruvawhom u verament kuntenti. Ħa nitilqu allura ir-riċetta tal-lum. Mellum għandna. Għandna żukkini ħanużaw arabali. Xi ħaġa healthy. Ħanużaw il-freskalops. Arcell. Arcell l-arsella. Cherry tomatoes. Ta' dam. Zaj. U dawn. L-ingredienti ta' soltu. Mela, nisa namlu daqxejn, daqxej zejt, ta' zabuġa tajjeb u ħanitfgħu l-qarabali. Importanti li l-qarabali ma jisarruħx ħafna, daw il-platti li qed nagħmel huma magħmulin fuq sempliċità, m'għandniex bżonn ħafna tisir u tista' tagħmilhom ġej is-sajf. Allura il-mara tad-dar tiddejjaq li tagħmel ħafna ħin fil-kċina. Kif qed fil-bidu hija riċetta l-issir malajr. Fa' daqxejn kif dejjem ngħid, żejt tat-tew mhumiex tew għax jista' jiġi mor, u ħanwaqqaf it-tisira f'daqsxejn imbit. Ħanuża fettuċċine tal-bajt ngħidu lhom fettuċċina għall-uovo. Nuża dit-tip ta' ġina sempliċi raġuni li
hija magħmula mill-bajt u tassorbi it-tomat tal-malaj. Kif jafu l-bajt huwa xi ħaġa delikata u jassorbi ħafna tomat malaj. Kif tfajt l-scallops, l-arzell bil-Malti, nistgħu nuruhom li kif imiss man-nar jibda jibjat mill-ewwel. Dan għadu ċ-ċur fuq indawru u taraw jibjat mill-ewwel. Kif imiss man-nar jibjat. U meta jibjat ikun qed jindikanna li huwa sar. Nista' ngħidlek li l-mara saret tuħu pjaċir li niġi hawnhekk ċar. Għaliex verament hija verità tista' titgħallem u tajjeb li nwassalek anke dan il-messaġġ lill-ħbieb tagħna f'Mister Fisherman li hija esperjenza. Jiena dejjem bżajt mill-kċina, għaliex ovvjament esperjenza m'għandix, iżda nistgħu ngħidu li kif jispjega ċalin ekku dan huwa għall-ġieħ tiegħek ċar, kif tispjega. Hemm element ta' simpleċità li bniedem ma jibżax li jipprova. Nista' ngħidilkom li ġuħ kbir ċar, ejja nifqu ħaniklu. Ekk wasalna għall-finali għax. Isu Josef jaħdaq xej gerger, zaqqu għedat gerger. Ull ma t-namel għed nġbor l-arzell u l-likwidu għax dan it-tip ta' ġin ikollu bżon il-likwidu mi għalfejn peress li huwa għal-uomo jibqa jixrob għal kuntlarju tal-aġin mamul bit-tieq biss ma jiġbitx il-likwidu bħal ma jiġbed dan li għomu mill-bajt. Għara daqxej xiex minn ċale. Għal-inqas. Onesta u najdu li. Kuntentajt. Iwa. Għax ifimni għadda l-ħin u kollu l-offsinar ċalta. Zaqna nibda t-rombla. Ma nista najdlek proset ċal. Għax inkellek sinna u għek ma nkun. Anka li għandu sabiħ dal-plat prezentabli ħafna ċal. Kuluri sbieħ. Kuluri sbieħ. Anka d-dali ġi sempliċi ta' kbira jistaw iħajru. Anka minn ma jkunx ikoll ħuta xi tfal nafu li ta' tfal tiegħek. Nafu li jkun hemm daqsxejn diffikultà biex jittihom il-ħut u l-ħut huwa xi ħaġa sustanzjuża ħafna taf iżjed minni inti. Imma anke wkoll tista' tibda xi ħaġa relatata mal-ħut bħala toma, bħala palat, li wieħed imbagħad jista' jkompli iżjed. Għaliex tajjeb li ngħidu li. ħafna drabi n-nies jgħidu sma le ħut ma nistgħu ngħidu li hemm ħafna x'tista' tiekol u ma fihomx u ma jkollhomx dik it-toma qawwija tal-ħut proset. Tal-ħut proset. Ċal jiena nirringrazzjak. Nirringrazzjak bib tiegħi id-dar m'għandix dubju min jaf kemm hemm min jixtieq li jgħad fulmejda bħali dan il-mument iżda jiddispjaċini aħna narawkom il-ġimgħa d-dieħla ar-riċetta oħra minn ġewwa ċalin. Grazie ħafna. Mela tajjeb ngħidu wkoll li l-aqwa tiegħu jannar, frar u marzu ġieli anke april. Ġieli qbadni ħanka fi żmien il-lampuki, ġifieri Settembru ġieli sibniħ ukoll, imma daqs is-sabieħ ngħidlu jiena fimni jannar, frar u marzu. Jisu ma ta' jiksaħ dik il-naqra baħra għajar. Sibni għal-menu jina kina għafali jiksaħ daqxej l-ilma jikun ferma għajar. Jikun għaw il-kubrit ukoll. Veri ma' dis-sajda tista' taqbad kubrita. Tista' taqbad anka
biex nejtek klassi tal-dak it-tip ta' ħut, it-tonnaġġ, il-tumbrell, ċoħe, il-kobrit, il-plamtu, imma l-iktar insomma, sajda propja hija għat-tumbrell. Mela, nistgħu ngħidu li ħadna l-ewwel messa u Dennis qed jgħid li qed fiġin fidejk Dennis hekk qatti daqsxejn. Mhux hekk. Ifhem, s'issadu ma jidhirx għax il-ħut. Però ma naħsibx li qiegħed fil-wiċċ il-ħut jidher li qiegħed anke skont l-istrumenti. Hekk fil-fatt tajjeb ngħid li l-fish finder beda jimmarka li ħanajtek il-ħut kien qiegħed iktar lejn il-wiċċ. Hekk tellajna l-ewwel ġeb, ċomba. Nagħmlu hawn. Fil-fatt diġà nistgħu ngħidu li jidher ibajja Dennis. Hemm iktar minn wieħed sintendi. Di l-ewwel rixa li m'għandha xejn, però wara t-tieni naħseb li skont kif jidher. Qed jixbet ġifieri. L-importanti li wieħed għandu juhu ħsieb u joqgħod attent meta itella biex l-ewwel net ma nħabblux anke nistgħu naraw il-Dennis ovvjament. Ħanajtek sajjet tal-esperjenza li jibqa' kalm u itella b'dik il-kalma biex għaliex huwa importanti li inti tibqa' tistat wara kollox għax huwa importanti ħafna li inti tkompli s-sajda tiegħek. Bik tiegħi. Mister Fisherman dejjem niddiskutu b'affarijiet relatati mal-ħut. U fil-fatt ħdejja għandi l-Miguel, Miguel nsellimlek. Sellimlek, Josef. Kollox sew. Fej se niddiskutu rokna dedikata għall-aquariums. M'għandix dubju li se tkun rokna interessanti fil-fatt kellna richiesta fuq richiesta hekk ħanajtek mill-telespettaturi tagħna biex nibdew nwasslu ftit dokumentarji żgħar relatati mal-aquarium u fil-fatt aħna. Smajna min komentom li tixtiequ tuħdu dil-informazzjoni u se jkonna ħanajtek tliet programmi fejn se jkonna rokna żgħira relatata mal-aquarium. U ovvjament Miguel se jkun l-espert hawnhekk li se jiddiskuti ħanajtek din l-informazzjoni u jaqsama magħna. Miguel, hemm varjetà kbira ta' aquarium u aħna tajjeb li nixtiequ nwasslu hija informazzjoni li tkun utili għal minnu ħanajtek jixtieq li jsir dilettant kif ukoll għal minnu diġà ftit dilettant. Hekk pereżempju nsemmu waħda mill-iktar ħut li saret ħanajtek popolari anke meta tħares liha id-diskus. Id-diskus hija ħuta sabiħa ferm hemm varjetà kbira ta' kuluri u tajjeb li nwasslu ftit li l-ħbib tagħna id-dar hekk l-abitat tagħha kif l-aquarium x'daqs għandu jkun. L-ikel li għanda tiekol, insomma, sa' fidejk. Sa' fidejk. Mela, ifhimni, l-akwarium li tkun minn tal-inqas 120 litru kbir. Iktar ma jkun kbir, iktar ħafna jer. Il-tip ta' ilma, aħna li nużaw aħna, nuża ilma tal-vit, ovvjament, it-trattat neħolu klorina biex niftehmu. Dak hemm xi likwidu xef mingħalija. Sfortunatament ta' Malta għandna ħafna klorin ġo fih allura rridu naħuha.
Għalhekk importanti li din informazzjoni utili li jekk xi ħadd jkun ħafna. Temperatura trid tkun daqsxi għolja, trid tkun minn 28 degrees Celsius għal sa 32. U kif se tikkontrolla ruħha t-temperatura? Temperatura hemm heater apposta u tella l-temperatura u dejjem jibqa lek stabbli. U per eżempju fis-sajf, meta mbagħad ovvjament it-temperatura minna se ħanajt jekk tkun. Fis-sajf ġeneralment l-iktar li titla bejju ieħor 32 ġifieri tkun għadek tajjeb għal dak it-tip ta' temperatura. All right, hekk bħala ħuta hija delikata, Miguel. Ħana jdu għak kifini, miex mil-ħfif, l-importanti li t-tammel hija il-water change, tbiddillam l-ilma. Il-water change, tbiddill l-ilma regolari. Mela, fuq il-water change, pratikament jiena minħat tijaj li ktar li namel darba fil-ġumma, iktar ma tammu iktar ta' spiss iktar ħafna ħjar biex iżom il-ħuta kontenta. U bi wieħed u ieħor hekk, kemm tneħħi, Miguel, minn dal ilma? Ġeneralment kwart. Aħna jien minn ħati jien neħi. Neħi kwart u terġa' tpoġġi. Eżatt. Kwart. Ek, bħala ikel, Miguel, għal dawn id-diskuss. Ikel, jiena nitma' granules, għal taċċanga, għal taċċanga nxismu, mux nammu jien, ikun nsibu lest nxġu. Bloodworms, ibni, hija ħuta prestiġjuża ħafna, ġifieri trid tibża liha. Eħ, u fil-fatt, sakemm qegħdin nitkellmu qed naraw il-ġmiel ta' kuluri ta' dawn il-ħuta, jiġifieri hemm varjetà kbira ta' kuluri marelli. Eżatt. Jiġifieri nistgħu ngħidu li wieħed għal gosti tal-kulur li jixtieq kważi għandu. Eżatt. U anke s-sebaħ, jiġifieri bħala ħuta hija sabiħa kbira. Fimt? U xikemm tikber? Jaffettwa l-ekwerjum li tkun ġo fiha? Jaffettwa ħafna, iktar ma jkun kbir kif għattilkom fil-bidu, iktar ħad ikber sabiħa bħala diskuss u anke bħala xejn tibqa' lek sabiħa. Tikber bi tieħor xi 15-il ċentimetru. Sabiħa ħafna. Tikber hekk u tikber il fuq bħala oli. Nistgħu ngħidu ġifieri kemm pereżempju nistgħu npoġġu f'ekwerjum wieħed hekk jekk jiena nitħajr ngħid isma' nixtieq narm ekwerjum bid-diskuss jiena. Hekk kemm tirrikomanda hekk li biex ma jkunx ħanajtek la jkun hemm ħafna żejda. Hekk x'inhi hija l-opinjoni tiegħek biex inti tapprezza dak l-ekwerjum? L-inqas li tista' tagħmel l-aħjar hija erba' għax huma jħobbu jqogħdu bħala grupp flimkien u iktar ma tagħmel ovvjament iktar tkun sabiħa ma irid ikollok akwarjum kbir mhux qed nitkellmu akwarjum żgħir. Bħala ambjent Miguel hekk jinnafa issa nitkellmu wkoll il-qudiem f'xi programmi oħra ma hemm il-pjanti hekk bħala ambjent ta' ekwerjum x'tissuġġerixxi wkoll li wieħed jista' jpoġġu jkollu? Bħala ambjent l-aħjar li jsir biex niftehmu hija ramel fil-qiegħ, tip ta' pjanti ta' vera li fis-sħana ma jkollok problemi u ftit skuk l-awlu hemm biex jagħtu dera sabiħa. Eżatt, u jkunu pratikament in-natural tagħhom u ma jkejxu. Proset, mela aħna nistgħu ngħidu li wasalna għax il-ħin f'Mister Fisherman ma jtinix ċans iżda m'għandix dubju li din l-informazzjoni żgur se tasal id-dar tagħkom u intom ma nafx xi ġenituri jew xi tfal jekk tajt isma' nixtieq forsi niskopri iktar fuq din il-ħuta u m'għandix dubju li żgur hija ħuta li se tuħu pjaċir li jkollok id-dar. Jien ma fadalli xejn inżid iżda aħna se nkomplu dawn il-programmi b'din ir-rokna tal-ekwerjum il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi Miguel. Grazzi. Bibtiej, wasanna ħanajtek għarroħna fej niddiskutu fuq l-attrezzar tas-sajt, attrezzar li minn żmien għal żmien kontinwament jinbidel u tajjeb li f'Mister Fisherman dejjem inwaslulkom dak l-attrezzar il-ġdid ħanajtek li intom ovvjament bis-saħħa tiegħu tkunu tistgħu tirranġaw is-sajda tagħkom li intom tippruvaw u tkunu tistgħu tużawhom biex bekk ikolkom sajda ħjar. Fil-fatt, dal-waqt wasal iż-żmien tal-alungi fejn kif kulħadd jaf li għandna xarejn f'dan il-perjodu fejn is-sajjieda Maltin u Għawċin juħdu pjaċir joħorġu għal din is-sajda. U għalhekk għażilna din ir-rokna biex hekk nadukaw persuni forsi għadhom qatt ma marru jesperjenzaw din is-sajda x'attrezzar għandhom jużaw minnaħa ta' ħanajtek ta' bejt, minnaħa tal-urs. Fil-fatt se nibda mit-teasers. Hawnhekk għandi li isejħulu bird x'se jagħmel dan prattikament. Dan li se jagħmel nitfgħuh wara
ta' xi rixa biex bekk ikun jista' jiċċaqlaq. Dana kif qed naraw dawn il-żewġ flaps se jagħtu dan il-moviment f'wiċċ il-baħar u dak il-moviment se jattira il-ħut. Nistgħu ngħidu hemm diversi tipi. Jiena ġibt tnejn għaliex ir-rokna tagħna ma tippermettix li ndumu ħafna, ġibt żewġ speċi differenti biex wieħed ikun jista' jara x'wieħed ikun jista' jarma. Fil-fatt dan ngħidulu exciter bird għaliex u ħanajtek jibda jisfen ġewwa l-ilma u għandu l-swivel lesta biex inti tagħmel il-leader. X'irhu mal-aktar ħanajtek rix li nużaw għal din is-sajda tal-alungi. Nistgħu nibdew bil-ħanajtek il-kona metalhead. Fil-fatt għandi il-kuluri huma sbieħ ħafna, hemm varjetà ta' kuluri wieħed jista' jagħżel, u mbagħad isek inti tidra il-kulur li qed missek. Dali għandu sabiħ li huwa metal jet se jinżel ftit fil-font għandu din il-kisra hekk se tinżel u mbagħad l-ilma li se jidħol minn hawnhekk se joħroġ minn dawn il-ġettijiet. Se jagħmel u miexi se jagħmel ħafna bubbles. Allura dak il-bubbles se jattiraw. Immorru fuq ħanajtek rixa oħra li fil-fatt din ir-rixa hija armata lesta. Qed taraw fil-fatt għandha s-sunnara jiena armajt b'ċomba li tidħol eżatt ukoll ġor-rixa biex bekk ukoll iż-żomma taħt l-ilma għaliex ħafna drabi jekk din toqgħod taqbżinna barra mill-ilma tibda ddurinna. U ovvjament nistgħu ngħidu li konna problema x'u mbagħad jitħabbel il-ħarira. Imma araw daqsxej kemm jarmata sabiħ armajt sunnara żgħira jiena mistoħbija kompletament u nistgħu ngħidu li din ukoll jiena l-favoriti tiegħi għal din is-sajda huwa l-aħmar u l-aħdar. U dawn jgħidulhom kona fil-fatt għandhom l-għajnej kbar u jiċċalqu u dawn ukoll meta huma mixjin joħorġu dak l-ilma. Fil-fatt qed naraw hawnhekk ċatt, allura meta jaħbad l-ilma hawnhekk se jifirxu u se jattira dik il-predatur. Toġobni ħafna il-ċejn ukoll. Di interessanti li nistgħu impoġġuha kif ridu, nistgħu nagħmluha. Pereżempju hekk hawnhekk inqabdu swivel u nistgħu indaħluha appuntu hekk ġewwa r-rixa biex bekk tistgħu ngħidu li ikonna żewġ tisnanar mistoħbija biex jekk ikonna messa ta' xi tonna, ovvjament tajb li dejjem insemmu li hemm l-istaġun ta' tonn, jiġifieri jekk tinqabad xi tonna barra mill-istaġun li tisir il-catch and release, imma ovvjament hekk armati biex ovvjament nistgħu nkunu qed nistgħu għall-ħuta interessanti. Kull ma fadal li nagħlaq huwa għaliex il-ħin nistgħu nitkellmu ħinijiet twal fuq din is-sajda, huwa l-lur bit-teaser. Jiena dawna huma l-favoriti tiegħi. Inħobb nistgħu ħafna bit-teasers għax nemmen li jagħtu riżultat pożittiv. Mela hawnhekk għandna tliet ħanajtek kona heads bil-xajdulu, pink ġewwa, hekk kulur roża li anka meta id-dawru jirrifletti ħafna. Huma forma ta' klamar, iżda mbagħad daw m'għandhom snanar. Imma mbagħad ovvjament l-aħħar waħda li hija l-kbira u forsi hawnhekk issaqsuni għaliex hija kbira. Għaliex il-ħut nistgħu ngħidu huwa simili tiegħi, daqsxejn greedy ħanajtek, daqsxejn iħobb ħafna ikel. U fil-verità hija li jattakka fuq il-kbira u l-kbira se jkollha s-sunnara. Nistgħu ngħidu li minn qed jarana u minn segwina jista' jmur għas-sajda tal-alungi. Narakom iktar tard. Fil-fatt nistgħu ngħidu li s-sajda diġà ħanajtek tagħti l-frott tagħha diġà wassalnilkom x'tinvolvi s-sajda, l-ispjegazzjoni u anke ħanajtek konna iffurtunati għaliex jiena dejjem ngħid li waqt il-filmat mi jisfaċli li inti dejjem t-esperienza il-ħut u nistgħu ngħidu li konna fortunati li esperienzajna diġà il-ħut. Albert ħaġibda sabiħa ħafna
Albert, għabit t-tiex daqiet. Ibda tella bil-mod. Bitfa bil-mod għawġi għussa. Ek, ħalli Albert u koll jista esperienza din is-sajda u koll. Nistaw najdilkom li uff il-fatt taraw qed jiġbed ħafna. Iżda bil-mod il-mod, Albert, se jibda jtella ħanajtek l-ewwel Tumbrell li qatt qabad fil-ħajja tiegħu. Aħna smi ċomba, tini ċomba, ek li li bil-mot, paġbet, eppiġbet, eppiġbet. Ejjej, Albert! Ma taqax il-bħala, Albert. Titfaċċax. Ejjej, kompli, ħoksi fil-ħoksi. Kompli, ħalli ħoksi bil-kijena, kompli. Għaraw daqxejn u anka nistgħu ngħidu li issa Alberto żgur hekk bil-mod. Proset Alberto. Ħarbinna, ma ġara xi. Ma jimportax, ara ħażbu. Kompli kompli tella. Tibżax, ma jimportax. Sux fiħajiet ella u Alberto. Ija, proset. Eżatt, ma jimportax, ija. Titlaqx il biex hemmhekk, Alberto. Fil-fatt tajjeb li ngħidu li ninsabu f'post li jissejjaħ Tumbrell Point. Jiġifieri huwa post ħanajtek li huwa famuż għat-Tumbrell. Imma tajjeb li ngħidu wkoll li t-Tumbrell jinqabad f'pajjiżna tista' tgħid mal-kosta kollha. Jiġifieri hekk wieħed huwa miż-żurri, hekk l-ieħor huwa minn Għawdex, hekk l-ieħor huwa mill-Mellieħa, nista' nassigurakom li kollha għandhom il-lokazzjonijiet tagħhom fejn jieħdu pjaċir biex jaqbdu din is-sajda. U nissuġġerixxi din is-sajda tat-Tumbrell għal xija sajda sempliċi kif segwejna u nistgħu ngħidu li jieħu pjaċir. Ma nistax nieqaf ngħidilkom hekk il-ferħ li kellu Alberto li issa ovvjament bħalissa qegħdin nistgħu ma jgħid dejja ma nistgħux noħdulu l-intervista iżda nista' ngħidilkom li kien emozzjonat ħafna u kienet esperjenza sabiħa. Iżda ħanħalli fidi Alberto biex ħanajtek jgħidilkom u verament ħass. X'jonqosna li ngħidu li għaliex ovvjament nistgħu ngħidu li kontinwament tista' titkellem fuq din is-sajda tat-Tumbrell għaliex hemm ħafna sistemi, ħafna metodi jista' wieħed juża l-klamari tal-plastik. Tajjeb li ngħidu li importanti li s-sun nara minkejja li huta sabiħa u huta kbira. Is-sunnara tkun ta' daqs proporzjonat, ta' daqs żgħir, għaliex fil-verità il-ħalq tiegħu mhuwiex kbir ħafna tat-Tumbrell. U kif spjega diġà Denis ukoll, huwa importanti li nistennewha ftit qabel ma naqsu ir-ritmu tad-dajsa biex bekk ikonna tagħmira. Spjegajt xi tfisser tagħmira fejn il-ħut jitla' għax jara ħut ieħor. Aħna se nkomplu. Nistgħu issa misni jien li nżomm ftit ir-rixa u nisperaw ukoll li nkunu nistgħu nagħlqu s-sajda li klett ħanajtek sa jieda li qegħdin fuq din id-dajsa klieta nkunu esperjenzajna it-Tumbrell illum u aħna nkunu żgur trażmettejnilkom programm mimli u programm sabiħa lilkom id-dar. Bibti għaj nistgħu ngħidu li wasalna biex nagħlqu ukoll hekk dan il-programm Mister Fisherman ta' din il-ġimgħa. Bla dubju ta' xejn nixtieq nirringrazzja lil Denis talli oġbu hekk jaqsam magħna din l-esperjenza tat-Tumbrell
kif ukoll lill-Alberto li kienet l-ewwel esperjenza tiegħu u kienet esperjenza verament sabiħa, grazzi Denis. Nistgħu ngħidu li. Ekku li kienet esperjenza aħna għandna ħafna esperjenzi fuq il-baħar jiena u Denis iżda dejjem ngħid li kull ġurnata, kull storja hija esperjenza sabiħa ħafna fuq il-baħar. Jimma fadalli xejx inżid, morru għat-Tumbrell, tafu kif armajna, ħalli intom ukoll t-esperjenzaw din is-sajda verament sabiħa. Grazzi ħafna u narakom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi.